jatuna spettakli mill-kbar. Nar mill-isbaħ dejjem offrewna iż-żebbuġini l-għom nindunaw li fejn jidħol nar fir-raħal aħna dejjem niddominaw. Ta' 12 kuraġġ tal-jum il-każin tagħna jrid ikun biex nagħmlu l-festa lill-patrun. Ta' 12 kemm aħna kburin li tul dawn is-snin sirna champions tal-Maltin. Fin-nar tal-ajru nibqgħu magħrufa kif il-bera u l-kulur, il-blalen eċċezzjonali ma tarax bħalhom tmur fejn tmur. Fin-nar tal-art impaxxu l-Malta ġih nagħmluh lis-żebbuġin, naħarqu lejliet il-festa l-aqwa ħarqa tal-Maltin. Ta' 12 kuraġġ tal-jum il-każin tagħna jrid ikun biex nagħmlu l-festa lill-patrun. Għandna festa li tġib lejra, għandna festa mill-Gbarnet. Għandna festa li tġib lejra, għandna festa mill-Gbarnet. L-aqwa nar u l-aqwa banda, każin kbir warmar perfett. Maqudin aħna il-kol kurin, naħdmu l-kol għal-ġid ta' dal-każin. Sa mill-bidu l-għaxqa ta' żebbuġin u dejjem ħriġna rebbieħa tul is-snin. Ninaqdu l-kol bħal-aħwa sabiex nimxu il-qudiem. Ta' Filippu nollu l-isem nitolbuh barka u slim. Għandna festa li tġib lejra, għandna festa mill-Gbarnet. L-aqwa nar u l-aqwa banda, każin kbir warmar perfett. Maqudin għal-festa kbira, pjanijiet għal dak li ġej. Kull min jafra kelma waħda, l-aqwa u l-akbar ta' 12 May. Il-kol kburin li nżommu ma' dal-każin bħal ta' 12 f'Malta żgur ma tarax. 50 sena suċċessi kbar bla qis, aħna l-aqwa dan jafuh sew in-nies. Fil-festa kbira tagħna ġih nagħtu lill-patrun, magħrufin ma' Malta kollha li bħalna ħadd ma jkun. Għandna festa li tġib lejra, għandna festa mill-Gbarnet. L-aqwa nar u l-aqwa banda, każin kbir warmar perfett. Maqudin għal-festa kbira, pjanijiet għal dak li ġej. Kull min jafra kelma waħda, l-aqwa u
namlu il-kbar l-juni, x'festa namlu il-kbar l-juni.